Ingħalaq stadju parlamentari ieħor fi proċess li għandu jwassal biex pajjiżna jkollna l-ewwel liġi dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. Saħansitra din il-liġi taħtara l-ewwel darba kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. Fil-Parlament, id-Deputat Prim Ministru Louis Grech irrimarka kif l-abbozz infassal wara konsultazzjoni anke mal-Oppożizzjoni issaħħaħ il-governanza. Governanza li kienet nieqsa fi żminijiet oħra anke jekk illum jitkellmu tant dwar il-membri tal-Partit Nazzjonalista. Sur Speaker, mid-diskorsi li smajna min-naħa tal-Oppożizzjoni jidher li issa ntebħet bil-bżonn urġenti għal dan il-mekkaniżmu li hu tant u għall-qalbhom. Kieku l-istandards fil-ħajja pubblika kienu verament priorità għalihom, naħseb kienu jisibu l-ħin biex f'ħames leġislaturi idaħluhom fis-seħħ. U għalhekk nistaqsi, x'inhi r-raġuni li f'25 sena ma sar xejn fuq l-istandards li f'white paper u issa jsir priorità immedjata meta tkun fl-oppożizzjoni. Id-Deputat Prim Ministru qal li l-liġi setgħin biex jonqos ix-xettiċiżmu sfrenat fuq il-politika u l-politiċi. Id-Deputat Prim Ministru qal li l-Gvern mhux biss qed jistabbilixxi l-standards, iżda wkoll konsegwenzi meta dawn ma jkunux segwiti. Fuq kollox din mhijiex inizjattiva iżolata. Dawn il-punti li qed insemmi jaħdmu biex nindirizzaw l-istennija ta' min fdana fit-tmexxija. Jaħdmu wkoll biex ikun hemm aktar fiduċja fis-sistema politika. Aktar strumenti li jġibu kontabilità fil-ħajja pubblika. Dan l-abbozz flimkien ma' riformi oħra se jkunu strumentali biex jiġu definiti parti mill-landscape politiku tal-futur.